Bakkart kmieni dalodu, għamilt ħasla ħwejjeġ u ġejt ħanun xora ħalli l-mara malli tqum ikolla surprise tistennija. X'raġel eżemplari fija hux. U b'veduta bħal di qudiemi xirrit aktar ma joqosni xejn. L-unika muntanja li għandna fl-Gżejjer Maltin. Dik li kienu jgħidu li xi darba twarrat ukoll. Niggarantilkom jiena li raħata wart m'għandi żgur, għaliex da kollu marbut mar-raħal li ġejna nżuru llum. Għaliex ismu jgħidu li ngħata meta kien hemm xi wħud li kienu jonxru l-ħwejjeġ tagħhom. Oħrajn isostnu l-isem ġimoti għal xi nista' sena li kienu jaħdmu il-ġebel. Iqattaw il-ġebel bis-sega jew is-serrieq. Dak iż-żmien ma kellhomx il-makkinarju tal-lum. Iżda hemm oħrajn imbagħad li jsostnu fosthom magri li dan huwa marbut mal-parti reliġjuża. Għaliex jgħidu l-isem ġej mill-kelma ludija li tfisser il-magħżul. Għaliex hawnhekk fil-viċinanzi kien hawn komunità qarbija u format il-villaġġ tagħhom ħall-Muselmin. U allura il-Kattoliċi sabiex jagħmlu competition mal-Arab effurmaw villaġġ tagħhom ukoll dak li qegħdin fih illum. U il-lat reliġjuż jissemma wkoll fil-motto ta' dan ir-raħal Prior Crediti l-ewwel li hemm int. Għaliex jgħidu li l-ewwel nies li laqgħu l San Pawl bix-xugamani sabiex ikun jista' jitmesa' ftit wara l-għarqa li kellu u anke bela tajba biex jħodha qudiem il-ħuġġieġa kienu propju nies minn dan ir-raħal. Ħalli għal imbagħad mill-ħuġġieġa ħarġet il-lifa. Imma dak jista' jkun li kien hemm xi Mislem minn ħall-Muselmin li ma rridux il-San Pawlu tefallifa hemm min jaf kollox jista' jkun. Ejvejja ma nbaħtux fejn ġejna illi ngħidilkom dwar dan raħal. Ninsabu ġewwa r-raħal tan-Naxxar. Ħa naraw x'ha joffrilna. Fil-lista tal-milizzja tal-1419-1420 dan ir-raħal jissemma bħala Kazal Naxaru jew inkella Naxaru xi ħatrani forsi bil-muntanja nonxor semmew ħalija. Da kif ġew Rosa da bojotna li kienu. Jien naf xtagħthom il-mara tajt. Imma jien ma nxarx Rosa. Laħwejna, bis-serjetà. Ma kontx naf qabiżli. Vera l-San Pawl laqgħu f'daru. Imma jien naħseb ħadkaċċir il-mara minn dar istess. Imma kif dejjem naxxaqajjina. Chill out. Ta' San Pawl chill out. Ħalli kollox ma dejjem jiġri li xi ħaġa jien. In-Naxxar huwa raħal imdaqqas mhux ħażin li jinsab fit-tramuntana ta' Malta. Ma nafux b'mod preċiż meta ssawwar bħala villaġġ, iżda nafu li l-ewwel eżistenza tal-bniedem f'din iż-żona tmur lura għal żmien preistoriku. Din l-evidenza tidher biċ-ċar mill-fdalijiet li nstabu f'diversi akkwati ta' dan ir-raħal, fosthom bil-ġebel megalitiku ta' Tal-Kadi u Kalit Marku. Ma' dawn insibu tempju neolitiku imsemmi ta' Ħammut għall-isem tal-Eliji li nstab fiha.
Dawn ġew skoperti fit-18 ta' Jannar tal-1928 biex aktar tard beda tħaffir għal iktar fdalijiet fiż-żona. Instabu diversi fdalijiet bħal fuħħar Sewdini li kien komuni f'dak iż-żmien flimkien ma' qatt ta' fuħħar ieħor ta' żmien ir-ram. L-ikbar sejba kienet dendul għal ħars mill-lajn li ħafna kienu jemnu biha fi żminijiet magħmula minn stalaktita illustrata f'għamla ovali. Ma dawn nistabu numru kbir ta' oqbra fin-naxxar minn perjodi differenti u kartrazz bħala modija l-karrettuni viċin it-tela ta' Alla Ombu. L-ewwel data preċiża ta' popolazzjoni li nsibu fin-naxxar teħodna lura għas-sena 1530 fejn l-attannies kien madud flimkien mal-Mosta u l-Gargur. Flimkien kienu joqogħdu madwar 4,000 persuna. Fl-1667 in-naxxar insibuh imniżżel għalih waħdu bin-numru ta' nies ikun ftit aktar minn 2000 ruħ. In-numru ta' residenti naqas fi żminijiet ta' wara u baqa' wieħed stabbli ta' madwar 1500 persuna sal-bidu tas-seklu 18. Fis-seklu ta' wara, l-att ta' nies reġa' beda jikber biex laħaq il-milja tiegħu lejn l-aħħar tas-seklu, eżattament fl-1890, bi 3490 ruħ. Wara l-intemmet it-tieni gwerra dinjija, il-popolazzjoni fin-naxxar bdiet dejjem toktor biex fl-1961 kien hemm 4268 ruħ. Fl-1985 in-numru kien ta' 6461 persuna u fl-1993 l-att kien ta' 8445 ruħ. Skont l-istatistika tal-2019, in-numru attwali ta' popolazzjoni ġewwa n-naxxar huwa ta' 14,891 persuna. We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. Fin-naxxar insibu diversi binjiet importanti ta' nies magħrufa li għamlu l-istorja ta' pajjiżna. Fost dawn insibu din id-dar ta' warajja, magħrufa bħala id-dar tal-kaċċa. Dik kienet proprjetà tal-Grammastru von Hompesch, l-aħħar grammastru li serva fil-Gżejjer Maltin. Qabel ġew il-Franċiżi u kitxew l-ordu ta' kavallieri bid-daqqiet ta' il-barra. Tal-Grammastru bħal ħafna Maltin oħra kellu id-delizzju tal-kaċċa. U żgur li fir-referendum tal-kaċċa kien jivvota iva kieku kien preżenti u għalhekk iddeċieda li jibni dar għal dan il-passatemp. Issa minn fejn kien jikkaċċa jekk mhux minn fuq il-bejt jew mit-tieqa ma nafx. Kien hawn l-għeliq jew hekk fil-madwar, ġi mhux dal-bini kollu li nsibu llum. Ma nafx laqqax kien jikkaċċa jekkux ħamim, gamim jew summin jew kellha fnik salvaġġ. Aktarx li wara li jkun qatta nofs ta' nar jispara lawnu lin, kienet qabdu tal-ħedla, allura iddeċida li jibni dar ħalli jkun jista' jistrieħ qabel imur il-belt u xeħaw triq twila. Din id-dar tinsab fit-triq prinċipali li tagħti minn naxxar għal San Pawl tat-Tarġa. Fil-fatt il-bot hawn il-kappella medjevali dedikata għal San Pawl u anki statwa ta' San Pawl. Għalfejn jgħidu la tat-Tarġa għax aktarx San Pawl u għaddej għajja wkoll u ntafa fuq Tarġa u Berika tal-li sarħitlu ftit saqajh u semmewa San Pawl tat-Tarġa. Eft il-bot ukoll hawn it-Torri Gawċi u t-Torri tal-Kaptan, kollha fl-istess triq. Nimmaġinhom fil-għaxija jiltaqgħu fil-ġnien li hawn quddiem din id-dar, ġnien pubbliku, jilagħbu logħba karti u forsi jiklu ikla sommin jew fenek salvaġġ li qabad il-Grammastru. Ħanajdilkom, il-gvern missu anke din id-dar tal-kaċċa jagħtiha l-kaċċaturi biex jieħdu ħsiebha. Isima magħha dar tal-kaċċa. Mela l-miżieb u l-aħraġ biżdix għandinqas. Insomma, jafhem forsi naf xi ftehim segretu minn taħt li għadhom qalulniex. Jagħtuna surprise, jiena nħobbhom is-sorpriżi, intom le? Fost il-binijiet importanti u interessanti li nsibu ġewwa n-naxxar, hemm dik magħrufa bħala Taċisju Farmhouse. Din il-binja, l-istess bħad-dar tal-kaċċa, ibniet fis-seklu 18 u hija l-eqdem farmhouse li tinsab f'din iż-żona u għaldaqstant għandha valur kbir. Taċisju tinsab fiż-żona magħrufa bħala Ħal Muselmiet li kien villaġġ kejken li ma' żmien ġie magħdud man-naxxar. L-isem ta' dan il-villaġġ ifisser letteralment villaġġ tal-Misilmin minħabba n-numru ta' Arab li kienu joqogħdu f'din iż-żona u jaħdmu l-eliqi li kienu jinsabu fil-madwar fi żmien
meta pajjiżna kien jinsab taħt il-ħakma rbija. Illum din il-binja ġiet mibdula bħala residenza. Binja oħra importanti fin-Naxxar hija bla dubju dik ta' Palazzo Parisio. Dan il-palazz li ismu ġie mibdul minn dak oriġinali ta' Palazzo Scicluna ġie mibni fil-bidu tas-seklu 20 mill-Markiż Scicluna. Oriġinarjament fil-lok kienet tinsab dar tal-kaċċa li ġiet mibnija minn Granmastru ieħor, Antonio Manuel de Villena, fis-sena 1733. Wara l-mewt tal-Granmastru, din id-dar għaddiet għand Paolo Parisio Muscati li mal-familja tiegħu kien juża bħala residenza sajfija, sakemm ġiet mibjuha lill-Markiż Scicluna fl-1898. Il-palazz huwa wieħed lussus ħafna, bi stil arkitettoniku barokk sqalli. Wara l-Markiż kien ħatar numru ta' periti Taljani immexxija minn Carlo Sada sabiex jieħdu ħsieb il-bini tal-palazz. Il-Markiż Scicluna miet qabel mal-bini seta' jitlesta u l-familja tiegħu iddeċidew li jirritornaw ġewwa residenza tagħhom f'San Pawl tat-Tarġa. Wara, dan il-palazz ingħata lill-Gvern Ingliż sabiex jużah għal bżonnijiet pubbliċi. Wara xi żmien kien użat bħala uffiċini u residenza għal xi uffiċjali tar-Royal Armed Forces, speċjalment fiż-żewġ gwerer dinjija. Illum, grazzi għal privat, dan il-palazz reġa' ġie rrinovat għall-istat li jistħoqlu u użat għal diversi okkażjonijiet privati. Insibu bini ieħor fin-Naxxar li huwa importanti ħafna, dak magħruf bħala Palazzo Naxxaro. Din il-binja, għal kontra ta' kif juri isimha li nbidel riċentament, mhuwiex palazz, iżda kienet mibnija bħala residenza fis-seklu 18. Il-pjanti ġew ddiżinjati mill-perit Francesco Sammut sabiex servi bħala residenza personali tiegħu. Għal xi żmien, taħt l-amministrazzjoni Ingliża, din id-dar kienet tiġi użata mill-logutenent fi żmien magħrufa bħala Dar il-Kmant u aktar tard bħala l-ewwel assa tal-pulizija ġewwa Raħal Naxxari. L-użu tagħha kompla jinbidel għal skola primarja bid-dar isservi bħala l-ewwel skola primarja fin-Naxxar u anki bħala sptar taħt l-art fi żmien il-gwerra għal dawk l-ommijiet li kienu waslu biex jixtru tarbija. Illum, wara l din id-dar ġiet irrestawrata mill-privat, tinsab għal beħ. Jent, mela t-namlu xi reklam proprjetà jew min jisemak. Min jafsa tinbidel hux din id-dar. Rat u semat minn kollox. Għax kif jgħidu anke l-ħajt għandu widintu. U propju fin-Naxxar hawn żona magħrufa propju hekk, il-widna. Laqam li joqogħdilna bellezza lilna l-Maltine, għax għall-gossiping l-ewwel nieħdu. Wara tal-grocery jew xi hairdresser ħal tara kemm tara u tisma' fuq nies. U tgħidu l widna x'kienet. Fi żmien il-gwerra, il-Gvern Ingliż ħaseb tajjeb li jibni sistema sabiex ikun jista' jisma' il-dewwa ġejjin għall-attakki tagħhom. U allura fl-1936 kien bena xi kmamar u tellaċint għoli btul ta' madwar 200 pied imdawwar nofs tont u żebħu kamuflaġġ biex ma jagħtix fil-għajnux. Qudiemu kien jitwaħħal mikrofonu sabiex ikun jista' jiġbed ir-raġġi tal-ħoss. U daw il-ħsejjes kollha kienu jitlu ġo control room, kienu hemm nies apposta sabiex jisimgħu l-ajruplani ġejjin misqallija. Dan iċ-ċint kien magħruf bħala il-Parabolic Acoustic Mirror. Teknoloġija kbira hux tgħiduli għal dak iż-żmien. Iżda mbagħad ġie vvintat ir-radar u dan ħa post il-mikrofonu ma kienx qed hemm bżonnu. Masqallija mbagħad wara li dit il-gwerra għamilna paċi kulaċi u bdejna nikkomunikaw dejjem aktar, speċjalment bir-radio link li kellna. Fil-fatt fin-Naxxar insibu żewġ torrijiet, wieħed kbir tal-ħadid u ieħor iżgħar minnu biswitu. B'żewġ dixxijiet kbar fuq il-bejt tagħhom iħarsu lejn Sqallija. Tgħidu li x'jagħmluhom dan dixxijiet. Dawn kienu jservu għat-traffiku tat-telekomunikazzjoni, jiġifieri tat-telefon u tar-radio. Direttament mqabbdin kollegati ma' impjant simili li kien jinsab f'Monte Lauro fi Sqallija. Fuq it-torri wkoll insibu x'dixxijiet oħra iżgħar li jservu għal komunikazzjoni interna bejn bnadi oħra f'Malta u anke f'Għawdex. Dan ir-radio link beda fl-1975 u kellu mal-180 channel ta' traffiku internazzjonali. Imbagħad aħna ngorru u ngħidu li traffiku jeżisti fit-toroq Maltin biss.
Illum il-ġurnata jinsab użat biss f'każijiet ta' emerġenza. Insomma, ħanajdilkom ta' min nagħmlu xi jumej ma nitkellmux. Peress li ma ngħidux, ibda minni. Barra djaru l-palazzi ġewwa n-Naxxar insibu wkoll qatt ta' torrijiet li huma magħrufa. Fost dawn nistgħu nsemmu t-Torri tal-Kaptan li jinsab qrib il-Knisja ta' San Pawl tat-Tarġa. Dan it-torri huwa magħruf b'dan il-mod għaliex fih kienet tinżamm l-assa tal-Kaptan ta' dawk in-naħat. Dan it-torri ġie mibni fis-seklu 16 u fih wieħed jista' jara l-armi tal-Gran Mastru Lavallett fi żmien meta t-torri nbena u dik tal-Gran Mastru Hompex minħabba li aktarx ġie rrestawrat taħt l-amministrazzjoni tiegħu. Torri ieħor magħruf ħafna fin-Naxxar huwa t-Torri Gawċi. Dan it-torri jinsab ftit il-bogħod mit-Torri tal-Kaptan u bħalu huwa mibni wkoll fuq 3 solari. It-Torri Gawċi ġie mibni minn Franġis Gawċi minn Naxxar u li għalih ħajsmu. Bil-permess tal-Gran Mastru huwa kien talab lill-ordni sabiex tħallih iżomm dan it-torri mibni minnu għal ħarsien tal-familja tiegħu. Li ma talba ġiet milquha. Interessanti wieħed jgħid li fil-ġnien ta' dan it-torri tinsab kappella ċkejkna dedikata lil San Xmun Apostlu. Insibu wkoll wieħed mill-14 torri mibnija mill-Gran Mastru Deredin fl-1658, it-tieni wieħed li nbena. Dan huwa t-Torri tal-Allies li oriġinarjament kien magħruf bħala it-Torri tas-Salini. Dan it-torri, minħabba li qiegħed f'dejn il-baħar, beda jitmermer ma' żmien u ġie restawrat mill-NGO Din l-Art Ħelwa. Fl-1955 kienet seħħet traċedja fejn instab il-ġisem ta' Tonino Aquilina fil-bir ta' dan it-torri wara li kien qed iġorr xi flus u ċekkijiet mix-xogħol tiegħu għall-bank. Għal dan il-qtil ġie akkużat u misjub ħati il-kaxxier George Terreni. Illum il-ġurnata dan it-torri jinsab f'qagħda tajba ħafna. Kull min jgħod 6 snin ma jistax ma jiftakarx fl-avveniment annwali magħruf bħala The Malta Trade Fair. Ta' kull sena, diversi nies kienu jiġu ħalli jaraw x'bargain jistgħu jsibu ġewwa Trade Fair Grounds tan-Naxxar wara li jkunu ilhom iġemmaw għalih u jistennew dal-avveniment tal-sena sħiħa. Kulħadd iħobb bargain, le. Dal-avveniment baqa' jsir ġewwa l-ġonna ta' Palazzo Parisio għal 49 darba sa mill-1958 sal-2006 sakemm imbagħad iċ-ċens ingħalaq u kellu jsibu post ieħor minflok. Iżda kif bdiet din il-fira annwali? Mela fl-1948 iltaqgħu xi negozjanti Maltin fi Palazzo Carafa ġewwa l-Belt Valletta u hemm iffurmat il-Union, General Retailers Union, li aktar tard kif magħrufa llum ġabet l-isem ta' General Retailers and Traders Union, GRTU. U daw iddeċidew li joħolqu avveniment sabiex in-negozjanti jkunu jistgħu ibjaw il-prodotti kollha tagħhom lin-nies Maltin bis-sejl. U aħna l-Maltin fejn naraw sejl morru niġru nixtru, mhux hekk. L-ewwel fira li saret, l-ewwel fira kummerċjali, saret ġewwa il-ġonna ta' San Anton f'Ħattart. U hemmhekk ġabet l-isem ta' The Malta Trade Fair. Imbagħad 5 snin wara, eżattament fl-1957, saret fira oħra ġewwa l-Istadium tal-Gżira. Iva, dak l-istess stadium li kienu jgħidu li ma jistax jinbidel fil-ground tal-ħaxix. Ħalli għalhekk mur taraħ illum taħsbek qiegħed fil-foresta tal-Amazonja. Imbagħad l-avveniment tal-fira annwali għadda mill-GRTU għal The Malta Trade Fair Corporation. U minn hemm ġabu l-avveniment hawnhekk ġewwa l-ġonna ta' Palazzo Parisio. Iżda mbagħad wara li għalaq iċ-ċens sabu post alternattiv u l-fira ma baqgħetx issir hawnhekk. U hawn pjanijiet sabiex dan il-post kbir anki bil-parkeġġ li hawn jinbidel fi blokok ta' appartamenti, uffiċini u anki parkeġġ taħt l-art. Jekk jingħata l-permess, nistennew naraw. I can never focus on this
Il-Knisja Parrokjali tan-Naxxar ilha teżisti għal ħafna snin, aktarx li kienet diġà f'użu sa mill-1417. Fil-fatt din hija waħda mill-lista ta' 10 parroċċi, appart il-Katedral tal-Imdina u San Lawrenz fil-Birgu, imsemmija mill-List of Senatore de Mello fl-1436. Dirgula tal-Mosta u l-Gargur kienu jiffurmaw parti wkoll mill-parroċċa matriċ tan-Naxxar. Taħt din il-parroċċa li kienet l-ewwel parroċċa wara l-katedral iddedikata lil Madonna, eżattament lil Marija Bambina, kienu jaqgħu total ta' 36 knisja li kienu jinsabu fiż-żona ippreseduta minnha. Minħabba li l-poplu Naxxari beda jikber, inħasset il-ħtieġa li tinbena knisja akbar minn dik li kien hemm preżenti. Il-knisja li għadha fuq saqajja sal-lum ġiet mibnija fl-1616 biex xogħol jintemm fl-1630. Il-pjanti ġew magħmula mill-perit Tommaso Dingli, wieħed mill-aktar periti prominenti fi żmien, taħt il-kappillan Dun Jacques Bupac. Il-faċċata minn ġewwa u l-kor ġew arranġati mill-ġdid fl-1691 fuq id-diżinji ta' Lorenzo Gafà. Sabiex tinbena din il-knisja kellhom jinħattu xi kappelli żgħar li kienu jinsabu qrib xulxin, bit-titolari tagħhom jitpoġġew ġewwa l-knisja l-ġdida. Din il-knisja ġiet ikkonsagrata solennement mill-List of Alferan de Bussan fil-11 ta' Diċembru tal-1729. Il-kwadru titolari li juri it-twelid tal-Madonna huwa attribwit lil Mattia Preti, għalkemm aktarx ġie mpitter minn student tiegħu. Il-Vara tal-Vitorja, li ma festa tiġi ċelebrata fit-8 Settembru, ġiet miġjuba lesta direttament minn Ruma. Ta' min jgħid li fl-artal tal-kor jinsab il-ġisemmejjed tal-Qaddis Martri San Vittorio li nġib ukoll minn Ruma. Il-bib prinċipali huwa magħmul mill-bronz, xogħol ta' Pio Cellini li sar fis-sena 1913. Fuq jinsabu 4 pannelli bl-arma tal-Madonna, l-arma tal-Villaġġ tan-Naxxar, l-arma ta' Papa Piju X u anki l-arma tal-familja Zammit li ħalset il-flus kollha sabiex dan il-bib seta' jsir. Dan il-bib ġie restawrat fl-1952 minn Mastru Lucien Saġus, bl-ispejjeż jerġgħu jiġu mħallsa mill-familja Zammit. Ġihom li dal-bib, imma ħanajdilkom nalla jkunu benefatturi bħal daw, sabiex nkun nistgħu insostnu il-wirt kulturali li għandna. Ta' min jieħu eżempju minnhom, mhux li noħorġu l-flus biss, iżda li napprezzaw dan il-wirt imprezzabbli li għandu pajjiżna. Allelu ġejt f'din it-tela magħrufa bħala it-tela tal-Alla Ommu. Ma la Alla u laqqas Ommu nassigurakom li qatt ma telgħu din it-tela. Aktarx li l-isem ġej minn storja ħelwa fejn jingħad li kien hawn u bina li kienu tilgħin din it-tela. U l-om miskejna għajiet, allura deċidiet li tpoġġiet bil-qiegħda tistrieħ qabel titla' it-tela kollha, imma t-tifel flok qatt jistennija hemm qabada fuq spallej u tellaħħa t-tela kollha hu. B'saħħtu bil-fors kien dat tifel għax ma naħsibx li ommu kienet tiżen xi kilo. U allura bdew jgħidula it-tela tella l-ommu. U minn hemm xi orrif dawruha għal tella ommu. Bħal dak li qallu għaddew minn hawn u sejrin lejn l-Eġittu. U ma' din it-tela wkoll hawn marbuta diversi stejjer tal-waħx, tal-biża' fejn jingħad li jkun hawn tfajla tħuf fil-madwar. Tistenna l-karozzi għaddejjin tagħmilhom sinjal biex jeqfulha. Kull min jeqfilha ma jarejx aktar tisparixxi. Iżda min ma jaqfilix isiba fuq is-sit tal-passiġġier in-naħa ta' wara. Kemm nibża kieku? Le, żgur ma ngħaddix minn hawn, speċjalment fil-għaxijiet ma mhux insertal dit tfajla. U ħanajdilkom ħallikom ma jmurx diġà bdiet tħuf l-hawnhekk, u ninserta. Għax ħanajdilkom, ruħ aktar minn dan nispiċċa. Qabel nagħlqu ma' l-istessu tal-okkażjoni mir-raħal tan-Naxxar għar-raħal li jmiss.